Il-Partit Nazzjonalista qal li se jkompli ibiddel il-programm elettorali tiegħu iktar milli ġa inbidel. Dan minkejja li l-programm elettorali ġie approvat mill-Kunsill Ġenerali. Ikkonferma li għandna nistennew aktar verżjonijiet tal-manifest ta' Bernard Grech, il-kandidat nazzjonalista Ivan Bartolo waqt il-programm Insights fuq ix-xandir nazzjonali. Mhux darba, jew tnej, jew tlieta, sa f'ħames darbiet. U ngħidġa ngħidlek Glenn, jekk hemm bżonn nagħmluh 5 darbiet oħra. Il-fatt li l-partit ta' Bernard Grech għandu tgerfix fil-programm elettorali kien innutat mid-Times, hekk kif ġie rrappurtat kif hemm diversi weddiet li huma doppji u oħrajn li qed jissemmew weddiet li imbagħad ma ssibhom imkien fil-Manifest Nazzjonalista iżda qal Bartolo li pretenda s-siġġu ta' David Take il-manifest fih ftit żbalji ortografiċi. Nitkellmu fuq affarijiet li kien hemm affarijiet ta' koma su dak laqas nagħti każhom, ġifieri dak huma typos. Imbagħad Ivan Bartolo qal li ma jimpurtax li jkun hemm U-turns. Jiena l-pajjiżi mhux U-turn nagħmel 360.